L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Twaffqet il-fondazzjoni li se tmexxi ċ-Ċentru tar-Riċerka u l-Innovazzjoni dwar il-Kanċer f'Malta. Lan huwa li din il-fondazzjoni tintegra l-istrateġija ta' riċerka u innovazzjoni ta' pajjiżna mal-għanijiet u strateġija tal-Unjoni Ewropea fil-ġlieda kontra l-kanċer. Iċ-chairperson tal-fondazzjoni, il-Professur Christian Sherry, spjega r-riċerka li se ssir. Bħala riċerka mhux se tkun biss riċerka bażika, imma se tkun riċerka fuq kif wieħed jista' jippreveni, kif wieħed jista' jitratta l-kanser, kif wieħed jista' jħares lejn id-data li ġiet proċessata mill-kanser u fl-aħħar imma mhux l-inqas naħseb waħda iktar importanti l-effett tal-kanser kif waqt il-kanser, waqt li wieħed jiġi diagnoż bil-kanser, kif ukoll waqt it-trattament u iktar illum peress illum ħafna nies qed jifiequ mill-kanser is-survivorship. Id-dettalji dwar din il-fondazzjoni tħabbru mis-Segretarju Parlamentari għal Riċerka u Innovazzjoni Kate Azzoparditanti li spjega kif din l-inizjattiva se turi dak li jista' jinkiseb permezz ta' din il-kollaborazzjoni. Din hija xhieda li għal dan il-Gvern ir-rakkomandazzjonijiet u l-istrateġiji qegħdin hemm biex jimplementhom. Għalhekk qed inħabbru t-twaqqif ta' din il-fondazzjoni